Affaċċjajt sitwazzjonijiet li qatt ma ħsibt li ser ikolli naffaċċja. Hekk stqarr it-tabib Michael Spiteri f'post fuq Facebook li wara 5 snin imexxi d-Dipartiment tal-Inċidenti u l-Emerġenzi ħabbar li kien ser ikun qed iħalli dan l-irwol. It-tabib Spiteri spjega kif matul dawn is-snin u wara diversi xeni li qatt ma kien basar li se jara. Bil-pandemija tal-COVID-19 tkun esperjenza unika u li qatt ma kien stenna li se ngħixu fiha fi żminijietna. Huwa qal li minkejja li mhux ser jibqa' jokkupa din il-kariga u li ser ikun qed iħares lejn sfidi ġodda f'ħajtu, xorta waħda se jibqa' jagħti l-kontribut tiegħu fid-Dipartiment tal-Emerġenza fejn ser ikun qed jaħdem fuq is-servizz tal-112. Mit-3-28 ta' Diċembru id-Dipartiment tal-Inċident u l-Emerġenza għadda taħt it-tmexxija tat-tabib Patrick Farrugia, persuna li Michael Spiteri ħadem miegħu mill-qrib tul is-snin. Spiteri qal li m'għandu l-ebda dubju li Farrugia ser ikompli jmexxi d-dipartiment bl-aqwa mod possibbli. Michael Spiteri temm il-post tiegħu billi ringrazzja lil dawk kollha li ħadmu miegħu matul is-snin li qatta fl-emerġenza u b'mod speċjali wkoll lil martu u lil uliedu li dejjem kienu miegħu biex jagħtuh is-sapport. Filwaqt li stqarr li ħassu ferm onorat li fit-13 ta' Diċembru li għadda ingħata ġieħ ir-Repubblika mill-President ta' Malta George Vella.